Il-Prim Ministru Joseph Muscat intlaqa b'entużjażmu f'Haddingli qabel id-diskors li ħafna stennew b'ħerqa. Fiċ-ċentru Laburista tkellem dwar kif hu mhuwiex mexxej ta' moviment tribali iżda ta' moviment nazzjonali. Stqar li tibqa' l-kwistjoni ta' aħna x'nistgħu nagħmlu u kif m'għandix tintlaq il-logħba ta' aħmar u blu. Stqar li għandu jiġi indirizzat minn sofra l-inġustizzja. Tkellem dwar it-tkabbir ekonomiku qal li l-ġid li s-soltu kien jieħu 3 snin biex inħoloq f'sena waħda biss. Qal li l-aqwa kejl tal-ekonomija huwa x-xogħol u fakkar li l-qatt niżel tant għax dan il-gvern huwa pro-business u daħħal miżuri bħal childcare b'xejn. Il-mexxej Laburista qal li l-kundizzjonijiet tax-xogħol f'ċertu setturi jeħtieġ li jitjiebu fosthom fil-lukandi u r-ristoranti. Waħda mill-viżjonijiet illi fis-snin 70 kellu mintof kienet illi dan il-pajjiż tant kemm jikber, tant kemm ikollu ekonomija li toħloq xogħol, kien jgħid waħda mill-ħolmiet tiegħu li jkun hawn xogħol biżżejjed għal Maltin u joħloq ix-xogħol għal barranin ukoll. U ħbib tiegħi ninsabu qrib dak il-mument storiku li jkun hawn xogħol biżżejjed għal Maltin kollha u jkun hawn xogħol għal ħaddieħor ukoll. Kontrarju għal dan il-gvern il-kap tal-oppożizzjoni iżda sar ta' periklu. Periklu għall-investiment f'pajjiżna. Il-kap tal-oppożizzjoni sar periklu għax-xogħol f'pajjiżna. Il-kap tal-oppożizzjoni sar periklu għall-mobilità soċjali f'pajjiżna. Sar periklu għall-middle class f'pajjiżna għaliex il-mod ta' kif jitkellem, il-mod ta' kif jaġixxi mhux biex iġib il-ġid jew ix-xogħol imma biex jipprova igerrex il-ġid u x-xogħol. Il-Prim Ministru sostna li f'Għawdex ħajinbena sptar ġdid tajjeb daqs Mater Dei minkejja li Simon Busuttil reġa' qed jattakka dan l-investiment. Żied jgħid li filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni jgħidu li hu salesman għax iġib l-investiment lejn Malta xejn mhu se jwaqfu milli jkompli jagħmel dan. Ndur kull fejn hemm bżonn, id-dinja kollha hekk hemm bżonn nindur biex inġib iktar xogħol u aktar ġid lejn pajjiżna. Dispjaċir għal dak li ġara din il-ġimgħa tkellem dwar Tony Abela qal li jemmen li Abela baqalu ħafna x'joffri lil pajjiż u saħaq li l-ewwel irid jirbaħ l-interess nazzjonali. Meta ġimagħtejn oħra ninġabru ħdejn l-għolja tal-Helsin u nfakru lajta Malta l-ewwel u qabel kollox nafu illi aħna dik lajta ngħixuha dejjem u f'kull ħin. Dejjem u f'kull ħin. Muscat ħabbar li se jkun qed jitla l-Ġordan u l-Libanu u stieden il dawk kollha li jridu jinvestu sabiex jingħaqdu miegħu.